Mill-2013 sas-sena l-oħra twildu 897 tarbija permezz tal-proċess tal-IVF pajjiżna dan joħroġ minn ċifri miksuba mill-Ministeru tas-Saħħa u li ġew irrappurtanti mill-Gazzetta Kulħadd. Intqal kif fuq l-istess perjodu ta' żmien bilan li għajn blaqwa mod mijiet ta' koppji li jsiru ġenituri, Gvern Laburista investa kważi 29 miljun euro fuq l-IVF. Jirriżulta li waqt li fl-2013 twildu 25 tarbija permezz tal-IVF, dan in-numru żdied b'aktar minn 6 darbiet fl-2024 meta twildu 161 tarbija. L-investiment f'dan is-servizz żdied minn 400,000 euro fl-2014 għal 7.6 miljun euro fl-2024. Hawn tfakkar kif bl-emendi tal-2018 u tal-2022 żdiedu ċikli tal-IVF mingħajr ħlas u wkoll aċċess għal tobba u speċjalisti sabiex isiru użu aħjar mill-aħħar teknoloġija medika. Il-kulħadd tat ukoll irendi kont kif sa minn ġimgħat qabel l-elezzjoni tal-2013 il-Partit Nazzjonalista kien ripetutament kontra l-introduzzjoni u aktar tard kontra l-espansjoni ta' tali servizzi. L-aħħar episodju ta' dan it-tip imur lura għal Lulju tal-2022 meta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Burch, l-ex kap Adrian Delija u deputat nazzjonalista Von Bartolo kienu vvutaw kontra dan il-proċess.